Il-Kostituzzjoni ta' pajjiżna għalqet 50 sena u ħafna qegħdin jaqblu mal-ħtieġa li din tkun mibdula għaż-żminijiet tal-lum. Għal dan hemm impenn mill-Gvern li għandu lan li jlaqqa' konvenzjoni kostituzzjonali u Today Public Policy Institute ħareġ bil-proposti tiegħu. Dan permezz ta' rapport miktub mill-ex Speaker Michael Frendo u Martin Scicluna. Aħna ħarisna lejn il-Kostituzzjoni, ikkonkludejna anki fil-rapport il-Kostituzzjoni servit il-Malta tajjeb dal-50 sena, pero madankollu jidrinna li hemm ċertu affarijiet li għandhom jiġu diskussi biex intejbu dak li għandna, biex nżidu forsi affarijiet illi m'għandniex u biex nippreparaw il-dokument kostituzzjonali għal Malta u qafas kostituzzjonali għal Malta għal 50 sena li ġejjin. L-awturi qed jipproponu bidliet fil-poteri tal-President u l-Prim Ministru li jkun hemm ministri teknokratiċi u membri parlamentari full-time. Jgħidu wkoll li xi ħadd li serva bħala Prim Ministru m'għandux iservi bħala President tar-Repubblika. Dan id-dokument jitkellem fuq diversi aspetti u ipoġġi dawn l-aspetti għad diskussjoni. Ma nagħmlux għażliet daqshekk ċari tagħna għaliex ma ridniex li aħna nkunu dawk li niddeċidu kif se jsiru l-affarijiet. Imma ridna li npoġġu fuq l-aġenda tad diskussjoni nazzjonali numru ta' affarijiet. L-awturi jemmnu li għalkemm il-Kostituzzjoni ta' Malta servit il-pajjiżna tajjeb, dan ma jfissirx li m'għandix tkun eżaminata mill-ġdid. Tissa wkoll huwa opportun għaliex għandna l-anniversarju tal-50 sena mill-indipendenza u allura ta' 50 sena minn dil-Kostituzzjoni u kif inħadmet u kif tħadmet mill-poplu Malti, mill-politiċi tagħha, mill-parlament tagħha. U allura naħseb li huwa mument tajjeb li nħarsu lura biex nitalmu l-esperjenzi illi kellna, niftakru li għandna eżiġenzi ġodda fl-Unjoni Ewropea u naraw kif nistgħu ntejbu l-Kostituzzjoni għall-futur.